It-tlet persuni akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia talbu lill-Maġistrat għal ħelsien mill-arrest sakemm jiġi deċiż il-każ. Fil-qorti deru Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu, George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż u Vincent Muscat magħruf bħala il-Koħħu wara li f'Diċembru li għadda ġew arrestati max-xatt tal-Marsa brabta mal-qtil brutali tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Minn dakinhar it-tlet akkużati qalu li mhumiex ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Il-Maġistrat li qed tisma' l-każ dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'inqas minn xahar wara l-arrest qalet li matul il-kumpilazzjoni tal-evidenza derbit ċar li hemm biżżejjed biex jibda l-ġuri quddiem il-qorti kriminali. Intant fil-qorti fil-bidu tas-seduta tal-lum l-avukati difensuri William Kuxkiri u Martin Fenek talbu għal ħelsien mill-arrest tal-akkużati għabbażi tal-prinċipju legali li kull persuna meqjusa innoċenti sakemm tinstab ħatja u għalhekk ma tistax iċċaħħadhom mill-libertà. L-avukati żidu jgħidu li l-akkużati ġabbu ruhom tajjeb fil-ħabs u jekk il-qorti tiddeċidi li tagħti l-ħelsien mill-arrest tista' timponi curfew waqt li l-proċeduri jkomplu għaddejjin fil-qorti. L-avukat Josette Sultana argumentat li persuna tinżamm taħt arrest għandha tkun l-eċċezzjoni u mhux ir-regola, hekk kif fi klihom il-każ ġie blown out of proportion. Kien f'dak il-mument li l-avukat li qed jidher parte ċivili għall-familja Caruana Galizia, Jason Azzopardi, stqar li din l-espressjoni ma kienitx xierqa fiċ-ċirkostanzi tal-każ u talab għal aktar sensittività. Intant tal-prosekuzzjoni l-ispettur Kitarno qal li dan hu każ serju fejn l-akkużati jistgħu jeħlu omorhom il-ħabs, fejn qal li mhux kull omiċidju għandu jiġi meqjus l-istess. Filwaqt li żied li l-inkjesta għadha għaddejja biex titressa aktar evidenza u mhux jekk hemmx dubju jekk kienux it-tliet akkużati li wettqu l-qtil tal-ġurnalista. Arnost qal li dan il-każ ta' organizzazzjoni kriminali mhuwiex wieħed fittizju, iżda hemm provi li dawn it-tliet persuni kienu involuti sew fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Il-Maġistrat Claire Staffraċ mistennija tagħti digri dwar il-ħelsien mill-arrest in kamera aktar tard.